L-immigrazzjoni regolari, fenomenu li ħalli l-marka tiegħu kull sajf. U din is-sena mhix eċċezzjoni kif bl-influss ta' immigranti li ddaħlu pajjiżna fl-aħħar jiem. Il-bilanċ ta' immigranti li ddaħlu Malta din is-sena biss qabeż issa l-1000. Fost ħidma kbira li qed wettaq dan il-gvern biex pajjiżna ma jibqax iżolat fil-kwistjoni tal-immigrazzjoni regolari, fl-aħħar sigħat il-Ministru għall-Internu u Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallia kien il-Litwanja fejn hemmhekk iltaqa' mal-Kummissarju Ewropew Cecilia Malmström. Il-Ministru Mallia tkellem dwar l-impatt li l-influss qawwi u regolari ta' immigranti lejn pajjiżna qed ikollu fuq il-poplu Malti. Għalli f'pajjiżna jeżisti sentiment li l-Ewropa mi tagħmel xejn u li pajjiżna qed jitħalla iżolat fid-diffikultajiet li qed jiffaċċja bid-dħul tal-immigranti. Il-Ministru Manuel Mallia semma l-bżonn li jkun implementat il-prinċipju ta' solidarjetà u responsabilità ġusta fost il-pajjiżi kollha Ewropej fejn jitlu l-immigranti. Min-naħa tagħha l-Kummissarju Ewropew għall-Affarijiet Interni wedet li l-Kummissjoni ser tipprovdi għajnuna finanzjarja ta' emerġenza biex pajjiżna jkun f'pożizzjoni aħjar kull meta jiffaċċja kriżi ta' influss ta' immigranti kif propju ġara fl-aħħar jiem. Jagħmlet ċara li l-Kummissjoni se tkun lesta li tajn il-Gvern Malti biex jieħu miżuri ġodda biex immigranti li jkunu pajjiżna illegalment ikunu repatrijati. Fit-tmiem il-laqgħa l-Ministru Mallia u l-Kummissarju Malmström qablu li l-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea għandhom juru aktar solidarjetà ma' pajjiżna fir-relokazzjoni ta' immigranti li jaslu Malta. Ftehmu l-kooperazzjoni ma' pajjiżi bħal Libja għandha tibqa' tiġġedded fit-tul bilan li jitwaqqaf l-influss kontinwu ta' immigranti minn dan il-pajjiż lejn pajjiżna u stati oħra Ewropej.